L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Il-mulej qolla l-missier fuq it-tfal u saħħaħ dritt l-omm fuq l-ulied. Min jibża minn missieru jagħmel tajjeb għal dnubietu u min iweġġaħ lill-ommu qisu qed jiġma' f'teżor. Min jibża minn missieru jifraħ b'uliedu u meta jitlob jinstama'. Min iweġġaħ lill-missieru ikollu qomor twil u min iserraħ lill-ommu ikun qed jisma' mill-mulej. Ibni ieqaf ma' missierek fix-xuħitu u matul ħajtu tweġġalux qalbu u koljek moħħu jeħfief għadru u tonqsux mill-ġieħ meta għadek f'saħħtek. Għax il-ħniena ma' missierek ma tintasix, imma tingħadlek bi ħlas għal dnubietek. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Kull min jimxi fit-traqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol. Ħini int u risqek tajjeb. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibierkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Ħini kull min jibża mill-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Kolossin. Ħuti, intom il-magħżulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħniena, tieba, umiltà, ħlewwa u sabar. Stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin. Bħalma l-mulej ħafer lilkom, hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox, ilbsu l-imħabba li l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli s-slim ta' Kristu jisaltan fi qlubkom. Dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħajr lill-Alla. Ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Għalmu bl-erf kollu, widbu lil xulxin b'salmi u innijiet u bana spiritwali u bratt il-ħajr kantaw f'qalbkom innijiet lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu, għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu. U roddu ħajr lill-Alla l-missier permezz tiegħu. Intom, nisa miż-żewġa, qobdu lil żwieġkom kif għandu jkun fil-mulej. Intom imbagħad irġiel miż-żewġa, ħobbu n-nisa tagħkom u tkunux jibsa magħhom. Intom tfal, isimgħu mill-ġenituri tagħkom f'kollox, għax dan hu li jogħġob lill-mulej. Intom missirijiet la ddejqux lill-uliedkom għax inkella jistgħu jaqtgħu qalbhom. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta telqu l-maġi, der anġu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi u qallu: ħu miegħek lit-tifel u lill-ommu u aħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam, ħamjew lit-tifel u lill-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu. U baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi
Biex hekk isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal mill-Eġittu sejjaħt lill-libni. Meta miet Erodi, der l-anġu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi fl-Eġittu u qallu ħu miegħek lit-tifel u lill-ommu u erġa' lura lejn l-art ta' Iżrael. Għax mietu dawk li kienu jfittxu l-ħajja tat-tifel. Ġuseppi qam, ħamjew lit-tifel u lill-ommu u mar fl-art ta' Iżrael. Imma billi sema li fil-Ludija kien qiegħed isaltan Arkelaws flok Erodi missieru, beża jmur hemm. Fuq twissija li kellu fil-ħolm, telaq lejn l-inħawi tal-Galilija u mar joqgħod f'belt jisimha Nażaret. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta. Ikun jissejjaħ Nażri. Il-kelma tal-mulej.